Riżultati tajbin ħafna miksuba minn grupp ta' tfajliet Maltin f'Kent fl-Ingilterra fejn irrappreżentaw lil pajjiżna fil-kompetizzjoni Miss European. F'din il-kompetizzjoni parteċipaw b'kollox 55 tfajla minn 6 pajjiżi mill-kontinent Ewropew fosthom minn Wales, l-Olanda u l-Belġju. L-aqwa riżultat miksub kien dak minn ġej Zammit, tfajla ta' 16-il sena, li ġiet ikklassifikata bħala t-tielet f'din il-kompetizzjoni u natat it-titlu ta' Miss European Princess. Tfajl oħra li marret tajjeb kienet Luisa Bella ta' 18-il sena li rebħet it-titlu ta' Miss Photogenic minn fost it-tfajlit kollha. Għal din il-kompetizzjoni kull pajjiż tella madwar 10 modelli li minnhom inażlu l-aħjar 3. It-tfajliet Maltin li nażlu kienu Sharon Richard ta' 23 sena, Jay Zammit ta' 16-il sena u Amanda Falzon ta' 21 sena. F'Mejju li għadda l-kumpanija Fashion Productions għażlet 10 tfajliet f'kompetizzjoni propju għal dan il-għan. Tim Malta li rrappreżenta lil pajjiżna kien ikklassifikat ukoll fl-ewwel post għall aħjar żifna. Din kienet l-ewwel darba li pajjiżna ħasem f'dan il-konkors.